Il-persuni fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista mhux se jfittxu li jkunu konfermati fil-kariga tagħhom. Konferma dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'konferenza tal-aħbarijiet iktar minn 24 siegħa wara li kien ċar il-verdett tal-poplu Malti fl-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju. Id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil ikkonfermat dak li tnejn fil-għaxija żvela1.com.mt meta ħabbar b'mod esklusiv li tnejn filgħodu Simon Busuttil u l-viċi kapijiet tiegħu kienu se jirriżenjaw. F'konferenza tal-aħbarijiet Busuttil qal li din id-deċiżjoni ttieħdet wara l-laqgħa ta' tmexxija. Qal li huwa bħala kap se jerfa' ir-responsabbiltà tat-telfa. Qed inħabbar illi jiena mhux ser nibqa' inmexxi l-partit u se nara illi minnu fih jibda il-proċess sabiex jiġi elett kap ġdid. Dalgħodu sejjaħt laqgħa ta' tmexxija tal-partit illi tinsab preżenti hawn miegħi u infurmajthom bid-deċiżjoni tiegħi. F'isimhom nista' nħabbar ukoll li huma wkoll għażlu illi jerfgħu ir-responsabbiltà politika għar-riżultat u għalhekk huma wkoll mhux ser jerġgħu jikkontestaw il-kariga tagħhom. Issa jitlaq il-proċess biex jinħatar kap ġdid u sakemm dan isir Simon Busuttil u l-membri l-oħra ta' tmexxija se jibqgħu fil-kariga. La darba jinħatar il-kap il-ġdid dan imbagħad isir kap tal-Oppożizzjoni minflok Simon Busuttil li issa indika li se jżomm is-siġġu parlamentari tiegħu għaliex qal li ma jistax jgħid lil dawk li vvutawlu li l-fiduċja tagħhom ma jridix. Intant quddiem l-ikbar telfa elettorali fl-istorja, Simon Busuttil qal li hu se jħalli partit organizzat u tenna li fil-kampanja elettorali m'għamilx dejn. Irrid ngħid illi minkejja r-riżultat elettorali jiena gburi illi ser inħalli warajja partit li huwa organizzat tajjeb li ġielet kampanja elettorali tajba. Mistoqsi dwar l-isħarriġ tal-opinjoni pubblika li kellu l-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil qal li kellu stħarriġ tal-opinjoni pubblika li jiġbaħ lil dak tal-ġurnali, partikolarment tal-Malta Today. Fuq kollox, bħal nhar il-ħadd fuq Net Television, Simon Busuttil qal li fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista xel fjamma. Fjamma speċjali b'messaġġ li skont Busuttil ħafna nies ingħaqdu miegħu. Fl-aħħar ġimgħat irnexxilna noħolqu xi ħaġa speċjali li waslet biex numru inkredibbli ta' nies bdew jemmnu fl-istess kawża tagħna u bdew iħossuhom parti minn dak illi ħloqna. Dik il-fjamma illi xalna.